Tmiem il-ġimgħa d-dieħla San Pawl il-Baħar mistenni jerġa' jkun iċ-ċentru tal-ikbar avveniment mużikali f'pajjiżna għax-xahar ta' April b'iktar minn 7,000 żagħżugħ. Għal darb'oħra l-organizzaturi tal-Lost and Found għażlu Malta biex April se jmarka wkoll l-ewwel minn sensiela ta' avvenimenti kbar għaż-żagħżagħ. Għax fix-xhur ta' wara jsegwu l-Isle of MTV u Unite with Tomorrowland. Iżda ma' dawn hemm attivitajiet oħra li mistennija jkunu interessanti. 356 Entertainment Group ħabbru li fis-7 u 8 ta' Lulju se jtellaw l-IMS College, konferenza bi stil innovattiv indirizzata minn organizzaturi ta' festivals barranin u DJs ewlenin. Inizjattiva li ntlaqat bis-sodisfazzjon u l-appoġġ ta' Conventions Malta, biċ-Chairman Edward Zamit jgħid li l-għanu li jkunu attirati kull tip ta' konferenzi. U għadem fit-tir tagħna li nippruvaw nattiraw tipi differenti u nkunu versatili f'dak fit-tip ta' ġeneru ta' konferenzi li nġibu. Ukoll anka minn fejn jiġu anka prattikament kemm iktar wessaw, irridu wessaw iżjed il-versatilità ta' Malta. L-iskop ta' din il-konferenza li żgħażagħ Maltin u barranin ikunu marfa dwar ix-xena mużikali u dik tal-clubbing fl-isfond tal-aħħar teknoloġija li tipperfezzjona l-prodott finali mużikali. Mal-elf żagħżugħ u żagħżugħa mistennija jattendu din l-attività. Biex imbagħad filgħaxija DJ Sven Vejt u Pete Tong se jkunu tifakru lil dawk kollha preżenti fi tracks klassiċi li fuqhom inbniet ix-xena moderna tal-clubbing. U għalhekk xi ftit ta' divertiment ma jonqos.